Nilqakom ġifi u Stefan, jena u inti dulzima faċċata tagħna Matteus Grasso, grazzi tal-li rġaj ġejt. Thank you tal-istedina. Dejjem tnebbaħna x'għandna nagħmlu. Xarat tajba. Għalkemm ma tidilx bil-. Dik daqqa tal-mistrija, Vera, vera, tal-mistrija kemm nitħaq. Jiena nidilkom storja ħelwa ta' malajr, kelli t-teacher li kien jgħallimni l-karozza, u bil-mistrija jiena tant ma konx naf insuq. Għadni l-ewwel bidu. Illi kien jara li nitbissi u nitħaq, kienet l mhux affarijiet tad-daħ u jiena aktar isni bla marri. Kienet imbarazzanti ħafna. Bil-mistrija neħmar u nitħaq. Surviving. Da miskin. How to survive. Dallaħtu. Imma insomma. Nibdew bil-mistoqsijiet. Mistoqsijiet illi jibatunna iktar in-nies, l-eżerċizzju ovvjament kun dejjem ħajsaqsuna fuq. X'saqsewna, L-eżerċizzju iserraħ il-moħħ u anke l-ġisem, apparti ġisimna. Apparti li nisħabtu ħafna biex nagħmlu workout, imma jserħu lill-ġisem l-eżerċizzju. Il-moħħ. U anke il-moħħna. Il-benefiċċju naħseb u wieħed mill-benefiċċju huwa l-moħħ, le? Eżatt. Ara, qatt ma kien magħmul il-ġisem biex jibqa' bil-qiegħda. Mela fl-antikità anke biex jieklu kienu jitilgħu ma' siġra u jaqtaw xi frotta. Kienu jiġru wara xi annimal biex jikluh. Qatt ma kienet taqal manna mis-sema u jikluha. Jiġifieri il-ġisem minn dejjem kien programmat l-ewwel jiċċaqlaq imbagħad jiekol. Illum il-ġurnata nagħmlu kważi biċċiet minna l-estrem ieħor. Niklu l-ħin kollu ma nċalqu xejn. Iċ-ċemper jasillek delivery jekk hemm bżonn kważi fuq il-mejda. Tajjeb jew laqas wara l-bibħa. Tajjeb. U allura ma nistgħux nippretendu illi jekk aħna magħmulin biex niċċaqalqu u mbagħad niklu, jekk nagħmlu l-estrem ieħor ħanibqgħu nħossuna sew. U mbagħad nibdew bil-problemi. Ansjetà, ajma lemma jmalaw, ċertu affarijiet anke akkumulazzjoni ta' ħsibier ta' problemi li maħniex niżvugawhom qed jinġemgħu li jistgħu waslu anke għal depressjoni u dawn l-affarijiet li ħadd ma jixtieq. Issa, terġgħu tajt, apparti li jistgħu jkunu affarijiet mentali kif nafu jistgħu jkunu affarijiet fiżiċi. Diabete, pressjoni, mar tal-qalb, barra minn fuq kulħadd anke ċertu kanser. U għal daqstant ma jistax ikun illi aħna nibqgħu ngħidu u iwa s'issa m'għandi xejn. Għax bin-naqra tintela l-ġarra. Mela x'l-aħjar illi jsir? L-aħjar illi dak il-problemi kemm għall-moħħ u anke għall-ġisem ma nħalluhomx illi jaslu qabel ma nagħmlu xi ħaġa, nagħmlu xi ħaġa biex ma ngħaddux minnhom. Easier said than done, però mhijiex daqshekk diffiċli. Jekk imqar insibu nofsija minn tal-inqas 3 darbit fil-ġimgħa. U f'dik in-nofsija nagħmlu xi ħaġa nieħdu gost għax din qofol. Billi jiena nagħmel xi ħaġa nofsija darba fil-ġimgħa, darba għal dejjem. Ma wasalt imkien. Issa pereżempju ġalwaq ġej is-sajf. L-lawm huwa eżerċizzju importanti ħafna naħseb l-iktar li jżommok fitti. Issa biħanka tas-sajf Stef huwa x-xemx. Ix-xemx nafu l-vitamina D illi ħatejnek anke biex tnaqqas ir-riskju ta' ċertu mart biex tipprevenih ċertu mart. Iġifieri anke jekk imqar noqogħdu ftit. Mhux xemx diretta tara mexi 3 sigħat u tinħaraq, imma jekk tieħu ftit ħin ta' vitamina D diġà qed tagħmel ħafna ġid. Għalhekk hawn min jgħid is-sajf jagħtik is-saħħa. Sa ċertu. Ovvjament. U jħodilek ukoll, Ovvjament ma rridu noqogħdu attenti dejjem ma mmorrux fix-xemx kemm jista' jkun mill-11 sal-4 kif jgħidulna wkoll id-Dipartiment tas-Saħħa, però what makes it fun imma kif ħankunu nafu that we're gonna have fun exercising. Eżatt, dik mistoqsija. Mhux kulħadd għandu il-lussu li hu gost. Dik hija mistoqsija ta' trial and error dulsima, ġifieri x'nieħu gost nagħmel. Jekk il-ħabiba tagħna hawnhekk tilab il-volleyball, mhux ħajdilha mmur ilgħab il-futbol, jien min jien. Tidissib xi ħaġa li tieħu gost tagħmel u li timmaġina li tibqa' tagħmilha tul ta' żmien. Aw minn hop jisfen. Illum hawn l-eżerċizzju fisfin. U vera jaħdem. Aw minn hop imur jgħid fuq il-ġara jew kontra l-ġara, imur passiġġata mal-kuġina jew. Ġifieri kultant il-gossiping jekk ikun hemm jinvolvi l-walking, jista' jkun ta' ġid. Ġifieri flok ma dak li jkun jagħmel setej fuq it-telefon, jista' jiftiehem ma l-istess persuna jidher ħana għalih. Din inkwetanti li tfal, it-tfal speċjalment adolescenti, skollu online, kollox online, mela jqumu fil-ħodu. Mis-sodda għal fuq l-istadi, għal fuq id-desk, kważi jekk jibidlulek il-naħata fuq u jibqgħu bil-paġama naħata. Mbagħad break jiklu xi ħaġa u jerġgħu jmorru fuq id-desk biex jkomplu l-iskor. Jissoċjalizzaw fuq l-internet mhux qed ikollhom żvok ta' xejn. U qed tidħol issa biex is-circle. Mhux faċli għalli tinqala mill-comfort zone. Tidħol ċertu apatija. Għax comfort zone.
tkun nisa comfort zone. Kien jiddispjaċini. Anka Li ma mhux jitrabbew kif trabbejna aħna. Ħafna. Jaqbadni dwejja kbar. Li ma jafux jiġifieri. Diġà t-teknoloġija kienet ħadet over, iktar u iktar. Iktar u iktar. Ifimni, jien anka nisma ċertu awtoritajiet jitkellmu jispjegaw li jgħidulek waħda mill-akbar sfidi tal-pandemija hija illi dak li jkun ma jistax ikollu xi ħaġa soċjevoli, illi ma jistax jiltaqa', ma jistax vera meta inti qed titkellem ma' xi ħadd fuq laptop, fuq mobile, mod. Jekk qed titkellem miegħu in person, qed tara l-body language iktar, qed tgħid li x'ħad ivvinta anke l-irwejjaħ bla ma nafu li aħna qed inxommu qas biss ikun nafu qed inxommu. Meta jkun kollox artifiċjali, kollox wara screen, dawn l-affarijiet huma moħbijin. L-enerġija li tħoss minn persuna. Ħanajduha kif inhi għax it-teknoloġija għandha l-mertu tagħha. Kieku ma kienx il-teknoloġija qegħdinar għax m'hemmx kieku m'hemmx skejjel, kieku m'hemmx għalli qasna. Mhix replacement dulsima, dik li nistgħu jifhmu, li di mhux xi ħaġa li hija tajba għalina li nżommu għal dejjem minflok relazzjonijiet ta' vera. Ġifieri din naraw anke fil-qasam tagħna fejn jidħol l-eżerċizzju. Min jgħid li isma' jiena mid-dar avolja jkolli l-ħin kollu, ma nagħmel kważi xejn, għax jiena l-fatt li mmur x'imkien li għandi naqra ħin għalija, ħarġa, eżatt, qed kelma qabel, qed kelma wara. Sejjer apposta għalek. U sejjer apposta għalek. Dik hija. U meta bdilt l-ambjent, ħanajdilkom, li kontu naqra bidwejja, ma nafx u tmorru drive. Tmorru drive. Taqtaw. U kol meta tiġi lura kważi tiġi b'ċertu saħħa, aħseb wara tmur u tagħmel xi sports jew hemm differenza. U qegħdin naqduha anke mal-mistoqsija li saqsejtuni fil-bidu Stef, illi kif jista' jkun żvok. Dik ikollha, illi jekk inti mqar tlaqt il-barra mid-dar u mort timxi, li qtajt, dik diġà ħadtik l-enerġija, ħadtik ċertu pożittività, idea ġodda illi forsi meta tkun marqa jew marraq fil-problemi qas tinduna bihom. Imma once illi inti qtajt minnha u tgħid issa qed tara minn barra s-sitwazzjoni, inti tgħid stajt nagħmel hekk jew ħanagħmel hekk jew ħanagħmel hekk. U din appella kull min għaddej minn xi żmien li huwa challenging, ħan nitolbu li flok ma iktar jereq fl-affarijiet jinqata' jagħmel forsi affarijiet li mhux is-soltu jagħmel. Għax ħadd innota kemm ħadd ħossok aħjar u kemm qabli jiġu k'idea ta' kif ħassolvi l-istess. Forsi nistgħu nieħdu spunt ukoll illi nagħmluha bħala familja. Fil-weekend jekk aħna fost il-ġimgħa l-ġenituri jaħdmu t-tfalet online, fil-weekend nivvintaw xi ħaġa bħala familja noħorġu trekking ġol kampanja u nivvintaw l-eżerċizzju kważi ġi luxury. Issa, mhux faċli ma' teenagers, ma' tfal żgħar iktar faċli ovvjament. Jekk bniedem qiegħed id-dar u jixtieq jagħmel xi tip ta' exercise mid-dar. Hu l-iktar exercise li huwa effiċenti, li ma forsi hemm xi magni aħjar minn oħrajn. Però se tara l-aqwa eżerċizzi huma dawk l-eżerċizzi laqqas biss ikollna bżonn spazju għalihom. Mela qed nitkellmu fuq pereżempju biex inġib dak li jkun intih l-istampa, eżerċizzi li anke jagħmlu s-soldati tgħid li mela jinsuldat x'affarijiet daw. Imma jekk insemmu squats, push-ups, sit-ups, tajjeb daw li anka jagħmlu fit-testijiet biex tidħol pulizija. Għas equipment ma jkollok bżonn. Għas equipment daw jgħidulhom bodyweight exercises. Hawn min isibhom boring daw. Ma m'għandix dubju. Issa mid-dar ma tantx tista' jkollok ħafna għażli ta' ħafna kreattività sfortunatament. Għal daqstant anke min għandu spazju daqskemm għandna hawnhekk aħna. Pereżempju fis-salott, dawn huma ideali. Laqqas għandek bżonn apparat kif qed tgħid Stef. Li tista' tagħmel anke tuża l-fliexken tal-ilma pereżempju jew tar-ramel. Ġifieri anke waqt il-programm tiegħek Dulsi ma ġieli urejna eżerċizzji sempliċi li tista' tagħmel anke b'sempliċi fliexken tal-ilma jew tar-ramel. Tista' taqbad jien naf xi żewġ tifliexken tal-konserva. Jien naf. Tista' tuża ħafna affarijiet. Jekk sempliċement infittxu fuq l-internet bodyweight exercises, diġà ħansibu biżibilju dej. Samit l-sfid. Fejn iż-żumba? L-stereo funon, mux id-deja il-ġirina. Ara l-lum ma jagħmel xejn, għax vera ma jrid jagħmel xejn. Aw il-hula hooping. Aw il-trampolin. Għandi trampolin. Li taqbes fuq u skemmet jagħmlu kral. Osma tilaw nizla, ma meta taqbes fuq trampolin għandi u. L-idejat huma. Tiegħi tagħmel ħafna hula hoop. Ġili toqgħod tara il-televiżjoni toqgħod għaddejja bil. Normalment Dulsi ma tafx tkun, mhux illi inti ma tistax tagħmel xi ħaġa, l-apatija li semmit Stef. Illi kemm jiena bord. Dik. Imma jekk tibqa' fiha dik. Xi ħaġa x'imbuttak. U jekk tibqa' fiha ma jekk kemm jiena bord, tittaqbad dejt tisma' ħana x'ħan ivvinta biex niċċaqlaq. Għax once li ċċaqlaq tħadd tħossok mentalment, fiżikament u anke ħadd torqod u tqum aħjar. Allura
Ftita tfadlilna ħin bħala mexin, jekk bniedem irid jixtri mexin. Il-favorita tiegħi hija r-rota u mhux favorita tiegħi għax ngħid toġobni iktar minn xi ħaġa oħra. Imma meta aħna qed nagħmlu dan il-moviment li l-irkoppa dik li jgħidula flexion, tajjeb qed nagħlqu ftit l-erja tal-irkoppa u extension qed inġebdu l-irkoppa, dak qed jagħmel simulazzjoni. Jiġifieri moviment simili. Ta' meta aħna nagħmlu dak il-famuż squatting biex nurih ta' malaj squat u meta inti tinżel dan it-tip ta' moviment. Dak jgħin ħafna għall-erja mill-ħirs l-isfel, meta kienu fuq il-patata, il-koxxa minn qudiem u minn wara, il-bxiexel, jgħin ħafna biex jintuża l-lower body. Grazzi għall-lower body naħarqu ħafna kaloriji għax huma muscles kbar. Imma l-upper body fejn jidħol imbagħad? Le, fil-każ tar-rota l-aktar tħadem huwa l-lower body. Da qed ngħidu jekk ħanażel magna, tajjeb jekk ħajkolli magna dar mhux se jkolli minn kollox, li ma waħda mill-aħjar li tgħinni. Ir-rota hija eċċezzjonali għax tħaddem ħafna anke l-qalb li semmit Steph. Ma allura l-treadmill mhux il-whole body ħadd. Il-treadmill huwa moviment simili tal-mixi, illi jekk tikkumpara il-mixi mal-qdif, dejjem il-qdif huwa aħjar. Issa jekk inti fuq treadmill ħadd tiġri dik storja oħra. Però l-maġġoranza tagħna anke minħabba li forsi mhux kull treadmill hija daqshekk safe jibżgħu jiġru fuq treadmill. Hemm xi magna għal li tista' tħaddem il-ġisem kollu? Jeżistu ġifieri anke li jkunu multifunctional jgħidula. Normalment ikun nofs kamra ma dik. Eżatt. Ejja, għandek raġun. Titneħħi s-salon. Naqra tips. Hawn noqgħod fil-komor. Ole, Hawn għandu ġib ukoll. Ejja, marru. Għal dal-boħra, nkomplu next week. Tlaqna.